Min Settembru 2015 meta bdiet titħaddem ir-riforma fil-liġi ta' droga, il-multi li weħlu l-persuni li nstrabu bil-possess sempliċi ta' droga telaw għal 80,000 euro, illi minnhom diġà nġabru 45,000. Kif imwiegħed dawn il-flejjes ingħataw lil-laqdiet li ta' kuljum jgħinu lill-persuni bil-vizzju ta' droga. Fil-fatt il-Caritas, l-Oasi u s-Setqa il-koll ingħataw 15,000 euro kull wieħed. F'konferenza tal-aħbarijiet kien infakkar li fil-15 ta' April ir-riforma fil-liġi ta' droga talaq sentejn minn mindu daħlet fis-seħħ. S'issa t-Tribunal immexxi mill-Kummissarju tal-Ġustizzja Vicky Scicluna sema 1045 każ ta' persuni b'possess sempliċi ta' droga għall-użu personali. Minnhom 176 kienu barranin u 880 kienu residenti Maltin. Scicluna saħqet magħna illi l-fatt li dawn il-persuni qed jitresqu quddiem it-tribunal minflok il-qorti qed ħalli effett pożittiv fuq l-iżvilupp personali tagħhom, peress li l-individwi ma jkunux iġġudikati biss, imma ikun hemm konverzazzjoni fejn it-tribunal jipprova jifhem il-problemi li jkun għaddej minnu l-akkużat. U bis-saħħa wkoll ta' dak li jkunu skoprejna waqt li qegħdin nitkellmu magħhom, sibna nies li kellhom problemi serjissimi, serji ħafna. Problemi ta' drogi serji u problemi anki familjari u ta' abbuż serju. U dawna ġew referuti, għajna najtulhom it-tribunal biex nibqgħu naraw il-progress, anke biex dak li jkun ikollu fejn jista' jirrakkonta l-progress li qed jagħmel u rajna ħafna progress. Mill-persuni illi tresqu quddiem it-tribunal 32 reġgħu inqabdu għat-tieni darba u għalhekk kienu riferuti lil Bord ta' Riabilitazzjoni ta' Droga immexxi mill-imħallef emeritu Giovanni Bonello. Il-Ministru għall-Ġustizzja Owen Bonnici esprima sodisfazzjoni li din il-bidla radikali fil-liġi u fl-attitudni lejn il-persuni bil-vizzju ta' droga intlaqet sew mis-soċjetà. Imma aspetti fejn morna ħjar mill-istennejt, il-mod ta' kif il-persuni fetħu il-bibien biex jgħinu lin-nies bil-problema ta' droga kienet xi ħaġa meraviljuża. Hemm oħrajn fejn naħseb għandna fejn inkomplu naħdmu, pereżempju ċerta heavy-handedness ma' possess sempliċi fejn jidħol il-kannabis, naħseb illi rridu nibdlu anke dik il-mentalità. Fil-waqt li s-Segretarju Parlamentari Stefan Bontempo sostna li l-lokalitajiet Maltin se jistoktaw bi proġetti illi iżommu liż-żgħażagħ il-bogħod mill-vizzji ħżiena.